Waqt il-Business Breakfast bħala parti mill-Kungress tal-Partit Laburista, esperti minn diversi oqsma ddiskutew żewġ temi ċentrali, jiġifieri l-investiment fin-nies u kif il-ġid ekonomiku għandu jilħaq kull faxxa tas-soċjetà. Fl-ewwel diskussjoni dwar kif pajjiżna jista' jkompli jibni fuq il-potenzjal taċ-ċittadini tiegħu, il-panel indirizza aspetti bħal ħiliet meħtieġa għall-futur, l-importanza tal-edukazzjoni u l-bidliet li qed iġib miegħu s-suq tax-xogħol illum il-ġurnata. Hawn ġie enfasizzat li investiment fin-nies ifisser mhux biss taħriġ u edukazzjoni, iżda wkoll opportunitajiet reali biex kulħadd ikun jista' jiżviluppa u javvanza fi kwalunkwe xogħol. Il-kelliema qablu li Malta trid tibqa' flessibbli u miftuħa għal bidla, speċjalment quddiem l-iżvilupp maġel fit-teknoloġija, inkluż bl-użu tal-intelligenza artifiċjali. Fost il-kelliema kap eżekuttiv tal-kumpanija Finance Malta, George Vella, enfasizza dwar l-importanza ta' impjiegi ta' kwalità flimkien ma' bilanċ tajjeb bejn il-ħin tax-xogħol u dak fil-ħajja personali. Huwa sostna li Malta għandha nies kapaċi ħafna u li anke talent internazzjonali qed jażel lil pajjiżna biex jaħdem fih. L-ekonomista Jessica Camilleri spjegat li r-rata qawwija fit-tkabbir ta' pajjiżna waslet għal żieda fl-impjiegi u parteċipazzjoni ogħla tan-nisa fis-suq tax-xogħol. Dwar l-użu dejjem jikber tal-intelligenza artifiċjali li qed jiffranka ħafna ħin fix-xogħol, saħqet li l-edukazzjoni m'għandix biss tagħmel persuna impjegabbli, iżda wkoll tiżviluppa fiha ħiliet essenzjali għal ħajja bir-riċerka u ħsieb kritiku. Fejn inti mhux ġast qed tmur l-università jew inkella tiġib id-degree jew il-masters, sempliċement biex inti tkun employable, però huwa wkoll signal għall-industrija li inti għamilt ċertu riċerka, kapaċi tissintisizza ċertu academic research, kapaċi tikteb ċertu affarijiet, għandek ċertu element ta' critical thinking. Dr. Dylan Sejkel, lettur dwar l-intelligenza artifiċjali fl-Università ta' Malta, tkellem dwar kif l-edukazzjoni trid tadatta għad-dinja moderna, speċjalment bl-avvanzi llum il-ġurnata. Dak li tradizzjonalment aħna konna qed niġu mamrina lih biex aħna nagħmlu ħafna minflok il-magna, llum għandek magna tagħmlu, mela dak xi jfisser. Dak ifisser li inti tista' tagħmel affarijiet oħrajn li jżidu valur iktar u bekk imbagħad nistgħu nikkontribwixxu biex l-ekonomija tkun iktar innovattiva wkoll għax inti għandek lodda biex dik twassalha. Waqt it-tieni parti tal-Business Breakfast ġie diskuss kif il-ġid ekonomiku nazzjonali għandu jilħaq lis-soċjetà in ġenerali, b'enfasi fuq il-kwalità tal-ħajja u s-sostenibilità. Liam Bartolo li taħdem bħala psikologa u fitness trainer saħqet li element fundamentali għal bini tal-futur tas-soċjetà u li minn età żgħira ikun hemm iżjed involviment fl-iskejjel favur aktar bilanċ fil-ħajja. Enfasizzat ukoll li l-pajjiż jissokta bl-impenn li s-saħħa mentali u l-isport jiġu iżjed integrati fis-sistema edukattiva u fil-ħajja ta' kuljum. Il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preca li involuta sew fil-qasam soċjali saħqet li għalkemm it-tkabbir ekonomiku eċċezzjonali u importanti, daqstant ieħor kruċjali li nistaqsu kif iħossuhom in-nies. Irrimarkat li fil-waqt li l-istatistika nazzjonali turi progress ekonomiku, hemm ukoll sfidi soċjali li jeħtieġu attenzjoni partikolari. Aħna rridu nifukaw ukoll fuq dawn l-stressors li qegħdin jikkreaw issues, sfidi ta' emotional well-being. Jiġifieri fosthom pereżempju min ibati minn saħħa ħażina, ġifieri għandu diffikultajiet sfidi ta' saħħa. Ġifieri hawnhekk kien anke ndaħħal kwistjoni ta' min qed jgħix bit-tfal u żgħażagħ u persuni b'diżabilità fid-dar.